Ftit jiem qabel jerġa' jiftaħ il-Parlament wara l-vaganzi tas-sajf, tħabbar li se jitresqu 3 abbozzi biex ikompli jissaħħaħ ir-raba' pilastru tad-demokrazija f'pajjiżna, dak tal-midja u l-ġurnaliżmu. F'konferenza tal-aħbarijiet, il-Ministru responsabbli mis-settur, Jonathan Attard, fakkar kif ftit ta' snin ilu kien inħatar bord bħala parti minn inkjesta pubblika li kien issuġġerixxa li l-Istat għandu jeżamina l-ġurnaliżmu u l-libertà tal-espressjoni f'pajjiżna. Minnu fih kien inħatar kumitat biex jagħti rakkomandazzjonijiet tiegħu fuq il-professjoni tal-ġurnalisti u kif din għandha tingħata rikonoxximent li jistħoq ilha. Wara diversi diskussjonijiet u dialogu miftuħ, il-Prim Ministru poġġa 3 abbozzi fuq il-mejda tal-Kamra f'Jannar li għadda u dan is-sajf il-Kumitat tal-Esperti tar reazzjonijiet tiegħu. 87% ta' dawk li ħaldu sehem f'dawn id-diskussjonijiet qablu ma' rakkomandazzjonijiet tal-esperti. Fil-futur qrib dawn l-abbozzi se jitresqu fil-Parlament biex jiġu implementati dawn il-liġijiet li għandhom l-għan ewlieni li jżidu l-protezzjoni tal-ġurnalisti f'soċjetà demokratika. L-ewwel att se jistabbilixxi b'liġi kumitat apposta biex jipproteġi lil ġurnalisti u professjonisti oħra fil-qasam tal-midja u anki persuni fil-ħajja pubblika. Dan il-kumitat se jkun jista' jevalwa r-riskji u teddid fil-konfront tal-ġurnalisti u anki jintervjeni u jieħu l-miżuri neċessarji. It-tieni att se jemenda diversi liġijiet u jintroduċi dispożizzjonijiet anti-slap fil-liġijiet Maltin. Fost l-oħrajn fil-kodiċi kriminali se jiddaħħal il-kunċett li jekk ikun hemm reat fil-konfront ta' ġurnalist minħabba li jkun wettaq xogħlu, ir-reat jitqies bħala wieħed aggravat u l-pena wkoll se tiżdied. It-tielet qatt se jara emendi fil-Kostituzzjoni fosthom billi tkun rikonoxxuta l-libertà tal-midja u l-irwol tal-midja bħala assis pubbliku flimkien mad-dritt tal-eżerċizzju tal-ġurnaliżmu ħieles. Il-Ministru għall-Ġustizzja qal li b'din ir-riforma il-Gvern qed jibgħat messaġġ ċar tal-aqwa protezzjoni li qatt ingħatat lill-midja u lill-ġurnaliżmu Malti fl-istorja. Messaġġ b'saħħtu li aħna verament nemmnu li l-midja u l-ġurnaliżmu huma r-raba' pilastru tad-demokrazija ta' pajjiżna. Qegħdin hawnhekk inresqu fil-Parlament numru ta' emendi kostituzzjonali illi se jagħtu dan ir-rikonoxximent misħoq lill-ġurnaliżmu u lill-midja tagħna, però wkoll se nkunu qegħdin nuru kemm aħna pajjiż li rridu nkunu minn ta' quddiem li nimplementaw liġijiet anti-slap legislation biex tagħti protezzjoni l-ogħla protezzjoni lill-ġurnaliżmu.